Ir-Russa Marija Efimova li għamlet numru ta' allegazzjonijiet fil-każ Egrant f'każ separat reġgħet ma deritx fil-Qorti quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud. Iktar minn hekk minn xhieda f'din il-kawża fejn hija akkużata b'rapporti folot fil-konfront ta' uffiċjali tal-Pulizija, kollox jindika li din telqet minn pajjiżna. Dan għaliex Efimova li suppost tiffirma darbtejn fil-ġimgħa fl-assa ta' taslima, l-aħħar li għamlet dan kien fis-26 ta' Ġunju. Ġunju kien ukoll il-perjodu meta l-aħħar kellha kuntatt mal-avukat tagħha. U Jobs Plus għandhom imniżżel li terminat l-impjieg tagħha fis-27 ta' Ġunju. Barra minn hekk il-Pulizija meta fl-ewwel ta' Wissu marret fit-tiexa fl-appartament fejn toqgħod f'taslima sabet biss kmamar neqsin minn oġġetti personali. Sinjal li l-mara flimkien ma' żewġa u żewġ ulieda ma baqgħux joqogħdu hemm. Fix-xhieda tiegħu sit il-Post qal li f'email lilu fil-31 ta' Lulju Efimova qalet li minħabba s-sitwazzjoni li spiċċat fiha kellhom jitilqu minn pajjiżna. Sit il-Post li sal-ħin tax-xhieda kien għadu ma rċivix ħlas pendenti li kkalkula għal madwar €1,795. Intant ma hemmx records li r-Russa telqet minn Malta, xi ħaġa li tindika li jekk verament telqet marret f'pajjiż ieħor taż-żona Schengen. Il-Maġistrat Joe Mifsud qal li l-mandat ta' arrest li sejjaħ fil-21 ta' Lulju jibqa' validu filwaqt li talab li l-mara titpoġġa fuq il-wanted list, il-lista ta' persuni mfittxija. Innota li l-mara ma ħadiġ permess mill-Qorti biex titlaq minn pajjiżna u l-ksur tar-regoli imposti ifisser disprezz lejn il-Qorti. Il-każ ġie differit għal 15 ta' Novembru, għalkemm jekk il-mara tinstab, il-Pulizija għandha tinforma lill-Qorti. Dwar l-għibien tal-mara tlabna l-kumment tal-Prim Ministru dan għaliex għalkemm il-każ li nstema l-ħamis u għal kollox separat, l-istess mara għamlet allegazzjonijiet serji fil-konfront tiegħu. Il-Pulizija jridu jaraw jekk l-affarijiet sarux in order jew le, li żgur huwa li jekk m'għandekx taħbit qed tgħid il-verità m'għandekx għalfejn titlaq mill-pajjiż u nittama li tkun qiegħda tirritorna biex tagħti l-evidenza tagħha mhux biss f'dawn il-każijiet imma fil-każijiet l-oħra li hemm fil-konfront tagħha. Lura fil-Qorti, il-Maġistrat Joe Mifsud ġibet ukoll l-attenzjoni tal-mezzi tax-xandir kif dwar is-seduta tal-21 ta' Lulju uħud mill-membri tal-midja attribwew kummenti li ma ntqalux kif kien irrapportat u li ttieħdu barra mill-kuntest tad-diskussjoni li saret, li ma diskussjoni għaliha ma kienx hemm ġurnalisti preżenti. Għaldaqstant appella biex il-mezzi tal-komunikazzjoni jirrapportaw dak li tassew ikun seħħ u intqal waqt is-seduta u mhux dak li xi ħadd li jista' jkun estranju għall-proċeduri iwasslilhom.